Aktar minn 200 student tal-Kulleġġ Malti għall-Arti, Xjenza u Teknoloġija, l-MCAST, se jipparteċipaw f'Expo virtwali ta' jumejn dwar ir-riċerka rilevanti għall-industrija. Dan anki jekk kif il-kulleġġ qed jipprepara wkoll biex iniedi l-ewwel programm ta' dottorat professjonali. Tul dawn il-jumejn mistennija jiġu ppreżentati l-proġetti ta' 40 student u 96 riċerkatur mis-6 istituti tal-kulleġġi. Il-Ministru għar-Riċerka u l-Innovazzjoni Owen Bonnici illi fetaħ il-konferenza qal li dan se juri x-xogħol sinifikanti ta' riċerka u innovazzjoni illi qed isir minn riċerkaturi tal-MCAST. Żied jgħid illi l-kulleġġ jinsab fuq quddiem fl-innovazzjoni u kien wieħed mill-ewwel istituzzjonijiet li nieda l-istrateġija dwar l-intelligenza artifiċjali. Alex Rizzo, id-deputat prinċipal responsabbli mir-riċerka u l-innovazzjoni, spjega illi il-proġett ta' riċerka tal-MCAST ikopri diversi oqsma bħax-xjenza applikata l-inġinerija u l-arti kreattiva. Kull proġett ġie ppreżentat f'ambjent ta' campus virtwali b'mod interattiv. Il-parteċipanti se jingħaqdu fl-Expo permezz ta' avatars u se jippreżentaw xogħolhom skont l-4 temi tal-Expo, illi huma t-teknoloġija emerġenti u l-innovazzjoni kreattiva, il-ġid soċjali, l-isport u s-saħħa, il-pedagoġija ta' kwalità u tagħlim effettiv u s-sostenibilità ambjentali u kulturali. Jina nemmen illi hawnhekk hawn ħafna xogħol tajjeb ħafna fil-fatt naraw 150 proġett ta' riċerka vokazzjonali u għalhekk sar dan l-Expo biex jiġu spjegati x-xogħol importanti ħafna illi sar aħna rridu li nkomplu naħdmu nimbuttaw flimkien favur iktar riċerka u innovazzjoni mhux biss mill-lat vokazzjonali jew akademiku manka mill-lat ta' applikabilità fl-industrija.